taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trita tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Rajjen jaħassra ġabuni għaw ġew. Kont innimijiet ta' snin hemm barra bħala statwa. Ma xorta waħda ta' ma niddejjaqx hawn biex ikolli l-kotba u noqgħod naqra. Is-swaba tad-deb tas-Sultan Mida. Deb, jixel u jiddi. Darba li s-Sultan Mida kien jidħol fis-sodda biex jorqod. Kien joqgħod jaħseb fid-deb li kellu. Kellu deb kemm irid, imsakkar f'postijiet differenti u sigrita biex ħadd ma jkun jista' imissulu. Bint is-Sultan kienet kuntenta li missiera kellu ħafna deb, imma kienet tixtieq li ma kienx jaħli daqshekk ħin fuqu kuljum għax kieku kien ikollu aktar ħin xieqatta magħha, mhux hekk. Jum fost l-oħrajn, il-prinċipessa xkejkna marret dejn is-Sultan Mida waqt li kien qiegħed jott id-deb tat-teżor tiegħu. Missier, qaltlu, ejja ilab miegħi fil-ġinien. Mhux għalissa, prinċipessa sbejħa tiegħi, weġiba is-Sultan. Niġi wara li nkun qoddejt id-deb tat-teżor. Buqar tad-deb, żewġ tazzi tad-deb, platt tad-deb. Is-Sultan Mida kien tassew rejb, mhux sew. Rid li jkollu aktar deb minn kull sultan ieħor fid-dinja. Meta fl-aħħar kien għadd id-deb kollu u ħbih tajjeb, is-Sultan mar fil-ġnien biex iqatta ftit ħin ma' bintu. Kif ħareġ fil-ġnien, waqt li moħħu kien għadu jewden kif se jikseb aktar deb, jara satiru, kreatura stramba, nofsa bniedem u nofsa mosa. Jimporta, naqta tuffiħa mis-siġra tiegħek staqsih is-satiru. Da żgur, wieġeb is-Sultan Mida fil-waqt li baqa' jaħseb dwar id-deb. Is-satiru għata tuffiħa. Ħaqek premju ta' kemm għandek qalbek tajba, qal is-satiru. Għidli x'inhi l-aktar ħaġa li tixtieq fil-ħajja u naqtalek xewqtek. X'nixtieq l-aktar fil-ħajja, ħaseb is-Sultan Mida. Kien hemm ħafna affarijiet li seta' jitlob, forsi żiemel sabiħ għall-prinċipessa xkejkna tiegħu jew ħsad tajjeb għall-bdiewa tiegħu. Imma fl-aħħar wieġeb, irrid li kull ħaġa li miss issir deb. Tajba wkoll. ċert, staqsih is-satiru. Iva, ta' żgur, aċċertak Mida. Fl-aħħar se jkolli aktar deb minn kull sultan ieħor fid-dinja. Ta' jaffer, qal is-satiru, fil-waqt li qabad it-triq biex jitlaq. Ix-xewqa tiegħek baqtuha. Is-Sultan Mida ħares lejn is-siġar u l-fjuri madwaru. Ngħid veru, nista' nbiddel kull ma miżbidejja f'deb, beda jaħseb. Għata fjura u hekk ġara inbidlet f'deb ma' stizz. Kemm miss il-qoxra ta' bebbuxu u anki din saret ta' deb. Is-Sultan tara jiġri ġewwa, beda jmiżbu qari u bwieqi għaddajdu ħafif mal-purtieri, kollox inbidel f'deb. Ara xkull waħda. Is-Sultan Mida sejjaħ lill-qaddejja tiegħu, ġibuli l-inbit, irrid niċċelebra. Minnu fih, il-qaddejja ferrawlu ftit inbit. Is-Sultan refa' t-tazza, iżda l-inbit, ara x'ġara, inbidel f'deb ma' stizz, malli messu ma' xuftieħ. Tinxom irħatajken. Isma' wara kollox il-abilii tal-ġebel ta' xorta waħda nikol. Ġuħandi, imma sadan it-tor.